Għadja 101 jiprezentha Rajt right, mal-tat-in-bidel Taherbert Ganado Jaqra Manuel Kauki. Kull nar ta' il-Malta Welfare Society for the Mentally Handicapped torganizza fit ċentru ta' Kordin il-Monday Club. Jindahlu għal din il-bicċa xoll li ta' tant tfal kontenti tfal tal etajiet kollha minn tlet snin sa' 60 sena mal-25 helpers ingliżi u maltin immexxija minn Mrs. Ethel Biddis assistita minn Mrs. Lucy Peralta. Ftit li doq jibdew jaslu il-membri tal-klab miġbura bil-karrozzi minn Malta kollha. Maħħum u kol fil-klab jiġu il-helpers li jaddu għalihom u jihdu xsibom. Itfall jaslu ferħana jifirħu xulxin jan u l-xulxin jitqu u jitkelmu f'daqqa u jixorbu bil-qalb il-kikra kafe sħuna li l-estulom. Imbat jibda l-program ta' xol. Il-kol kemu ma jamlu xaħġa skont l-inklinazzjoni tagħhom u il-kol ferħana u gburin bħat fal-żar b'dak li jamlu. Min ħazzes fuq betazz, min ipinġi bil-lapsijiet koloriti, min jahdem il-kroċċe, min jinnitja, minn jiggomma fuq il-kartun bitċit ta' karti koloriti u jiproduċi il-kapolovuri ta' l-arti astratta, minn jippika jew ikun ser kollo xijajt, patfal kolla ma ta' fejnu, minn jitfisset mal l-helper preferita tijaw jew taħħa. Imma dawk lajna ferħana għalb dawk l-bisi koloriti u dawk id-disgrazzi tan-natura jisirqu lek għalbek. Għalt li wahda mill-helpers li id-diskrivit li xena. Mrs. Mintov, il-mara tal-Prim Ministru, tkun emmu kol taħdem ma l-oħrajn u daqs l-oħrajn. U l-helpers ikollhom mit telf ħaġa xjamlu, għax f'nof sinar l-lanċ u mbaħt it-te bil-kejks u l-pasti u l-passiġġata zaħira, il-kant, is-fin, it-nabar, u l-frattarija u l-ħasil tal-platti u tat-tazzi u kollox jerġa' f f'postu. Darba minnom, jirrakkonta JP Vella, ċemplu li mill-assa tar raħal u għaluli li Toninu kien qiegħed jibki kemm jiflaħ għaliex kien tilef il-minibas u ommu tal-bitna jekk nistgħux ngħaddu għalih. Kif tista' le? Azilt it-tlieta xrit nara il-workshops ta' l fil-ġurnata li morru il-fizikli handicapped jaħdmu fehom kollha. B'dan il-mod talmu jaqalaw hobżom, jisibu ruħom kem jista' indipendenti, jgħajxu ħajja kem jista' normali, u jħossu ruħom utli għas-soċjetà għaliex huma wkoll qegħdin jipproduċu. Imma qabel ma nidħlu fil-workshops nħos li din semmi il konsil jew il-Kumitat ta' ċentru kif iqassam xogħlu. Qegħdin fis-sebgħinijiet. Imma xtaqt li naqbes s snin u għat li dan il-ktieb u l-ktieb tas-sittinijiet nati il kwadru kollu ta' din l-opra tant ġeneruza. Il-President tal-Kunsill għal sitt snin sħaħ mill-1971 sal-axħar tal-1976 kienet Lady Mamo li kienet, meta saret president, il-mara tal ewwel gvernatur Malti. Lady Mamo, kif jaf kolħat, tirsisti u tiħu b'sarja ta' kbira l-opri kolla li daħlet għal-jom. Kull membru tal-Kunsil jipresjedi sotto komitat, Ek, Senjura Mary Rose Hisler ti' presjedi s-sotto komitat li jġbor il-flus. U fost l-attivitajiet l-oħra bdiet t sa' mis-sena 1972, bdik tħolija taħħa li lahjar kelma maltija għat charm ingliża u b'suċċess kbir, l-Exhibition and Sale of Arts and Crafts fl-Ambasciata tal-Ordni ta' San Juan numru kbir ta' pitturi, skulturi, nies tal-artiġanat ta' pajjiżna jatu xi xogħol tagħhom biex jimbieħ bris dill-opra. Jimbijaw ukoll il-prodotti tal-workshops ta' ċentru. It-teżorir ta' ċentru huwa Frank Bianchi u ilu jħabbel rasu bħala teżorir 20 sena sħaħ. It-trasport ta' tfal i waħda mill-ispejjeż prinċipali. Responsabbli għat trasport u għassur John Mikallef li jati xol tijaw bl-entuzjazmu. U xol ta' kuljum. Dr. Viktor Amato u responsabbli għall sports u Mrs. Erminia Amato għad divertiment tat tfal. Mrs. Moira Mintov i il-ħolqa li ta' għat ċentru li u affiljat ma' Disabled Resettlement Committee fil-workshops niltaqaw ma' dawk li jmexxuhom. Meta tħalt fil-workshops tan nitting rajt numru kbir tan nisa u ta' xebbit jinnitjaw, jaħdmu l-crochet, jagħmlu x u n gowns. L-ewwel klassi ta' nitting kienet bdiet f'St. Luke's 20 sena ilu taħt Mrs. Maria Stella Bowman. Eċ-ċentru jixtru suf u l-materjal li jħor kif ukoll il-magni. U xebit, min fil wheelchair min fuq siġu, jitalmu u jaħdmu. Kellimt li l-bosta minnum, fostom t is signorina Antonia Abdilla u is signura Mary Verzin li rebħu il-gold medal l ewwel wahda għaxxal li ħadmet u l-ohra għal nightgown. Fil-laqa tal paraplegics tal-Commonwealth. Mrs. Blanche Bianchi kienet em t-r-sistif Il-leħ tal workshops ġit-assam fost dawk li jahdmu u xoħut minn dawk li tal musewa bdew jahdmu għal-rasom f'darom. It-tini workshop li tħalt ħalt u dak tal-ġuvintur u tal-irġil immeċi Mr. Gerald Falzon u M-Reverendu Fortunato Asha, it-tnejn impiegati mill gvern F'dan il-workshop jisir is xol tal-metall, tal-injam, tal-ġilt, tal-legatura tal-kodba u x xol tal-qasab u t-tiben. Emmu kol min i-penġi u emmin billi ma jistaxi u zaħedeħ i-penġi bil-pinzer fħalqu. Jiltaqaw ma s-sittax il-ruħ li jinġabru kol-jum min Malta kolla. Il-fand jiprovdi trasport, il-makkinarju, l għodda li ħafna drabi tiġi motija minn xaħat. Il-gvern jipprovdi 300 lira għall-ikel waqt li x volontari jisajru fil-ċina. Dġaw xiħud miż mizz impjegaw ruħom f'xol addattat għal-jom fil-fabriki. l aħħar workshop li rajt u dak fejn jinħadmu s-softojs, kleb, tates, annimali oħra, pupi ta' ċraret u tasuf. Em jalmu l-itfalu li txabit u jaħtmu maħħum bħala volontiri Sista Arrigo, Mrs. Lena Ganado u Mrs. Lucy Peralta. Il-tajtu kol ma helper zohra li jiddispeċi li insejti imma jidir li huma Mrs. Gude u Mrs. Bonavia. iċ ċentru bat kemmil darba teams mal-team ta' paraplegics jihdu sem fl-International Stoke Mandeville Games u barra li ħadu gost marru u kol tajjeb fil lop fl ewwel ġemma xar fil-sala principali jissir il qoddis bit-arbin. Jihdu seba is Frank Bianchi u tiħu gost tisemaw jitkellem fuq din il-laqa fuq dan l-appuntament ta' kulħadd fl-ewwel ġimgħa xar ma' Kristu li użgur li wieħed li hop dan il-ċentru. Is-sorid il ta' San Giuseppe, ta' Taslima, jiprovdu van u ċentru jaxseba trasport kollu li kun emżon. Proġetti? il kunsill għandu il-proġetti tijaw. Emżon li l-workshop tal-irġil jikber. Emżon din u emżon dik. Għad gost nismahom jiproġettaw u emżon ta' welfare coach li jasa tnax il ruħ u li kun speċjali biex jitella u jasa il-wheelchairs. Hemm proġett kbir fl fl-ajru jismu Mobility International. Dan il-proġett internazzjonali twilet f'Malta meta grupp ta' paraplegics Maltin marru l-Ingilterra u grupp ta' paraplegics Ingliżi ġew Malta. Issa gruppi Franċiżi u Ġermaniżi żaru l xuxin dan il-movement se jixteret mal l-Europa u ma dinja Ma nisewx li kollox beda b'dak il-lajet skim ta' Lady Campbell. U naqtaw ċirasa oħra. Il-Maltin wara l-gwerra ħasbu kol u ħasbu b'ġenerozita kbira għal dawk li tilfu id-dawl il li jilħu skont ċensiment li sar madwar il-ħames mitruħ fl-1962 t-waqfet il-Malta Society for the Blind. Imma it terzjarji Franġiskani kienu il-lom jamlu li jistaw bil-mezzi limitati taħħom għal-ħutom l homja biex nuża l-kelma li tant iħob San Franġisk. Kien patri Alessio għalja, li, li, al li kien imexxi il-St. Francis Guild for the Blind. Il-gvern ukoll waqqaf iċ-ċentru ta' Santa Venera fejn l-omja kienu jiġu malma ma il brej Louis Bray li jiex fuq il-mitsena ilu inventa s-sistema il illi -li bih litri tal-alfabet u ma' formati minn pricked points fuq il-karta. B'dan il-mod l-omja jistaw jaqraw il-kodba mamulina l jom u jistaw u koll Iżda dan għad li kien diġa pas kbir il-qoddim ma kienx bizzejiet. L-omja, billi kienu jiddependu għal kollox minn ta' madwarum, kellom ħafna problemi oħra. U kien hemm bżonn ta' moviment nazzjonali patroċinat tajjeb li isolvilom ħafna minn dawn il-problemi. Lady Bingley Il-mara tal-ammiral commander in chief fil bidonetta s-sittinijiet u wahda mill-ħafna nisa Ingliżi li kifrajna i-benefikaw li -kiru l pajjizna ħadet l-inizjattiva u stidnet f House laqa ta' li kienu jidru l-esti li jajnu l-omja biex jiltaqaw ma' John Wilson. ma'żul? Working Party, kompost mill avokat Dr. Wallace Gulia, il-Kavalier George Ransley, il-Sur J. Burlo, li flimkien ma xi membri oħra, l-estew statut. Gielet komitat u fl-1962 twildet il-Malta Society for the Blind. Sibt l-ħabib Dr. Wallace Gullia, li għamel tant għal din l-opra ta' mħabba, u tlabtu jajdli x-sar għal dawn li fl-moddi għat li it-trakoma kienet tami ħafna nis ma tanċ ħadna xsibum. Illum pajjizna għalli l-avokat Gulija għaraf jorganizza patrimonju sħiħ ta' beneficji għal dawn in nis U dana, pala pajjiz kattoliku, jammillu onur. Nibda biex ngħid li, li, e li, li l kull persuna għamja li għal 16-il sena għandha sussidju li bħal pensjoni tax xoħ jitħallas l lomja direttament u koll jekk kunu jamlu sem minn familja. Jekk minħabba xi mart l-omja ikollhom bżonn ta' nurs, in nurses tal mmdna DNA u għall-inqas darba kull tleċċur dawn in-nurses l dak li tissejjaħ Zjara soċjali biex jaraw xinuma l bżonnijiet taħħom. U waslulhom l-sotto